Il-preżenza Maltija waqt Sigma Central Europe 2025 illi din is-sena qed issir f'Ruma ġabet messaġġ ta' unità u gburija nazzjonali. Kemm il-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni qablu li s-settur tal-gaming jibqa' wieħed mill-aktar pilastri b'saħħithom tal-ekonomija Maltija u għandu jkun sostnut b'investiment, innovazzjoni u kollaborazzjoni. Il-Ministru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri tkellem fuq l-importanza ta' din il-konferenza mhux biss bħala avveniment ta' prestiġju, iżda wkoll bħala storja ta' suċċess Malti illi beda minn startup lokali fl-2013 u llum il-potenzjal tiegħu qiegħed jiġi esportat barra mill-Gżejjer Maltin. Bħala Gvern nassistu l-industrija Maltija mhux biss ġewwa pajjiżna manke meta tmur tesporta il-prodott Malti li rajna allura hawnhekk numru ta' kumpaniji qegħdin jaħdmu wkoll ġewwa Ruma u jesebixxu l-prodott u s-servizz tagħhom. Apparti minn hekk it-tieni opportunità sabiex niltaqgħu ma' kumpaniji oħrajn kif fil-fatt qiegħed nagħmel u allura hemmhekk inħeġġuhom ukoll u nuru bħala pajjiż kif inkun qed noperaw. Fatt l-industrija tal-gaming hija ovvjament importanti għal pajjiżna, mutant kemm hu hekk li bħala Gvern anke fil-budget fil-fatt ħabbarna miżuri fejn jidħol l-investiment, speċjalment fil-qasam diġitali. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg għal is-settur tal-gaming li qal ġib viżjoni ta' Gvern nazzjonalista huwa kruċjali għall-ekonomija Maltija u sejjaħ sabiex Malta tkompli żżomm il-pożizzjoni tagħha bħala ħabb internazzjonali għal konferenzi bħalma Sigma. Dejjem nibqa' nisħaq fuq l-importanza li ninvestu fuq infrastruttura b'saħħitha biex tkompli tista' tattira dawn it-tip ta' konferenzi li fl-aħħar mill-aħħar kellhom ripple effect kbir fuq l-ekonomija Maltija u rridu nibqgħu naraw li anke Sigma stess, naraw kif nistgħu nibqgħu ninċentivaw li Malta żomma bħala ħabb għal dawn it-tip ta' konferenzi biex tibqa' tgawdi minnha fl-aħħar mill-aħħar Malta. Aħna għandna nkunu kburin illi Sigma hija kreazzjoni ta' Malti u għandna nkunu kburin li persuna bħal dan qed jagħmel suċċess fuq livell internazzjonali li għandu waħda mill-ikbar konferenzi tal-gaming fuq b'mod globali. Il-konferenza Sigma Central Europe 2025 infetħet uffiċjalment mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li qalet li l-Ewropa trid tibqa' fuq qudiemnet fit-trasformazzjoni diġitali billi toħloq ambjent li jiffaċilita l-investiment, l-innovazzjoni u t-tkabbira għall-intraprendituri u negozji ġodda. Hija enfasizzat l-importanza li jkun hemm aktar appoġġ għal startups u innovaturi Ewropej. Iżda qalet li l-Ewropa trid iżżomm bilanċ bejn it-tkabbir u r-responsabilità billi tipproteġi lis-soċjetà u tiżgura li l-progress teknoloġiku jsir b'mod etiku u sigur.